Antonella Bel-Selmilkom il-qakom għall-ewwel programm ta' din is-sena mis-sensiela Analiżi Doppja. Il-programm li jaqqat il-logħba tal-Inter mat-tellaqgħa tal-Formula 1 kif fil-fatt sejrin nagħmlu llum għaliex fl-ewwel parti tal-programm sejrin niddiskutu l-logħba Inter Fiorentina li l-bieraħ it-tim ta' Simone Inzaghi ġab drota 1-1 wara waqfa ta' madwar minuta u nofs mbagħad nidħlu biex nikkummentaw il-Grand Prix tal-Bahrejn, l-ewwel impenn tal-kampjonat dinji tal-Formula 1 għal din is-sena. Infakkarkom ukoll min jixtieq jgħid tiegħu fuq diversi temi li se nkunu qegħdin niddiskutu jista' jagħmel dan billi ħalli l-kummenti tiegħu fuq is-sezzjoni li hemm allaċċata ma' din ix-xandira live. Għaldaqstant, nifqu mill-introduzzjonijiet u nibdaw minnu fih biex niddiskutu l-logħba Inter Fiorentina li kellna l-bieraħ filgħaxija. Ma tantx għandi xi ngħid illum, ġifieri fuq din il-logħba li komplet tikxef nistgħu ngħidu hekk id-difetti kollha illi l-Inter kellna f'dawn l-aħħar lobiet. Inter Inter bla idejat, Inter rinunċatarja, oret forsi tgħidu li kieku Sanchez skurja dak il-ballun fl-aħħar konna qed nitkellmu mod ieħor. Kellna penalty lil VAR ma taċ ma s-sugu tal-logħba nibqa' nisħaq illi huwa li l-Inter mingħajr Brozovic maħna xejn. U dan ħareġ biċċar il-lejla u jiġifieri l-bieraħ ċew filgħaxija kemm l-Inter hija Brozovic dipendenti. 7 punti minn 7 lobiet mhuwiex ir-riżultat ta' tim li qed jiġġieled għall-kampjonat dan. Voldiri Handanovic għamil ġis-saves tajbin, biss naħseb illi dan il-weekend kien konferma oħra illi maħnis se nieħdu l-lig. U anki fid-daw ta' riżultati illi kellna fit-tmiem il-ġimgħa irridu noqogħdu attenti li ma nispiċċawx ir-raba li issa il-Milan u Napoli inqataw, il-Juventus jinsabu f'punt warajna u naf li ħajkun hemm ħafna supporters tal-Juventus se jieħdu pjaċir bli se ngħid imma wisqet nibża illi ġimgħatejn oħra fl-Allianz Stadium bir-rotta li l-Inter mixjin fiha bħalissa qiegħed nistenna li jasfaltawna u jaqbżuna. Ma tantx hemm xi tgħid. It-tim minn kważi fuq s'isfel mhux qed jiffunzjona. Jiena fil-fatt ukoll għandi qudiemi il-marki tal-Gazzetta dello Sport u jirriflettu appuntu l-forma fqira ta' tim fil-fatt l-aqwa plejer kien Dumfries li skurja l-gowl tal-draw momentanju li ġimgħoti 6.5 Dzeko ma nafx nistaqsijek l-Inter verament għandix numru 9 tara he's a defensive forward Dzeko. Lautaro nerġa' ngħid forsi kieku taħdak il-penalty konna nitkellmu mod ieħor, imma still wieħed jistenna xi ħaġa iżjed mill-plejer Arġentin. Ma tantx hemm xi tgħid. Ifhimni diġà qed nara xi kummenti, ovvjament Raymond Mifsud qiegħed jifraħ s-suċċessi tat-tim tiegħu. Ovvjament issa kif ġew l-affarijiet il-Milan huma favoriti li jirbħu l-kampjonat. Franco Loisio, Inter VAR imorru ma jmorrux flimkien fl-istess frażi wara l-ġimgħa l-oħra. Il-kumment ma fimtux eżatt, forsi elaboralna naqra fuq dana il-kumment, qed naraw wkoll kumment ieħor li jgħid weekend amaro tunel issa fuq il-weekend amaro kemm ma kienx amaro ma kien diżastru. Voldiri se taraw illum Antonello forma Twitch Laskri wkoll qed intikom naqra antiċipazzjoni għal dak li se nitkellmu fuq fit-tieni parti tal-programm tal-lejla. Ma nafx jien issa at this point. Il-lik mitluf, suppost, għanna biex niġu mal-ewwel 4 komdi, imma fimni. Meta tqis illi konna 6 punti fuq kulħadd u issa qegħdin 6 punti wara l-mexxejja. Xi ħaġa ġara, ħanajdu hekk. Vidal ma kienx ħażin il-bieraħ,
meta tqis li lab minn flok Brozovic, fil-fat Brozovic aqsu majja tal-loba tan-nazzjonal minn banda ħjar, ħanajdu hekk. Ħalli jkun jista' jirkupra bil-kwiet għaliex għandna bżonnu daqs il-ħobs. Ma tantx hemm xi tgħid, Inzaghi jrid jara se jagħmel at this point. Għax anki di li ġejna bl-istess ottava ta' timijiet ta' Inzaghi bażikament, illi fit-tmiem fl-ewwel fit-tieni round xkanat, jinżel xkanat. Maurizio Sarri, ma taħsibx li Inzaghi mhux coach li tħolli kbieħ sabs bla doċ? Iktar milli sabs bla doċ, ma rridux ninsew illi mill-Inter tas-sena l-oħra l-Inter ta' dis-sena kien hemm ħanejdu hekk tnaqqis għaliex ma rridux ninsew li tlifna plejer bħal Romelu Lukaku illi kien itik 25-30 gol easy. Tlifna plejer bħal Hakimi għalkemm Dumfries qdiena, imma l-attakkant issa qiegħed jinħasseb this point. Jiġifieri fuq wara ma tantx għandi xingor għaliex Skriniar lab tajb flok Devri, D'Ambrosio lab tajjeb ukoll, imma ma tantx hemm xi tajt at this point. Scudetto mitluf issa noqogħdu at this point noqogħdu attenti nidħlu Champions League komdi. Għaliex laqqas dik qed nagħti garanzija jiena tagħha. Imma fimni alla ħares infallu l-Atalanta jilħquna wkoll għax imbagħad inkun irid nibda nikkonsidra l-pożizzjoni tiegħi fuq Inzaghi. Issa, kif qed ngħidu wara l-waqfa Juventus Inter. Jiena fil-ferma tiegħi il-Juventus se jirbħu u se jirbħu fil-wisa. Bir-ritmu li sejrin it-timijiet. Jalla inkun żbaljat. Mela, l-ewwel parti ta' analiżi doppja tieqaf hawnhekk, issa nieħdu break qasir u nitkellmu fuq id-disfatta l-oħra illi kelli illum fejn jidħol il-Grand Prix tal-Bahrejn. Dal-waqt magħkom, analiżi doppja ikompli wara din il-waqfa. Ciao. It-Taljan għandhom espressjoni li tajt ħanaqlibha bil-Malti, jekk kateni qed tibki, Sparta mhux qed titħaq. U hawnhekk ukoll nikkwota b'mod perfett il-kumment ta' Franco Loisio li qalli weekend amaro. Anzi, Franco mhux weekend amaro, weekend diżastru kien. Nibda bil-premessa wkoll li nifraħ lit-tifożi tar-rebħa mistħoqqa li kisbu illum, jiġifieri proset lil-Ferrari għaliex ħadmu li għad id-doppjetta u jekk forsi jinkont qiegħed inniggas il-Binotto meta tlu put your money where your mouth is fil-pre-season naħseb il-risposta diġà ta' ili. Tellieqa mirbuħa minn Charles Leclerc, nistgħu wkoll nibdew naraw il-grafika fuq Carlos Sainz kif qed ngħidu doppjetta Ferrari, Sir Lewis Hamilton spiċċa fit-tielet post wara li Max Verstappen irtira mit-tellieqa bi problemi fl-steering wheel. Inkomplu wkoll naraw il-pożizzjonijiet minn 4 sa 10. George Russell ir-raba', Kevin Magnussen ġib riżultat tajjeb għal ħass fil-5 post, Valtteri Bottas is-6, Esteban Ocon is-7, Yuki Tsunoda it-8, Fernando Alonso id-9 u iċ-Ċiniż Guan Yu Zhou iġib l-ewwel punt tal-karriera tiegħu fl-10 pożizzjoni kif qegħdin taraw diversi timijiet b'magna Ferrari illi irnexxielhom ukoll jipplejsjaw.
U hawn il-punt fejn ninsab l-iktar irrabjat u nkazzat. Daniel Ricciardo l-14, Lando Norris il-15. U ħanibda minn hawnhekk. Ovvjament, tistennew li l-ewwel kummenti ser ikunu fuq id-diżastru, anzi it-tellieqa, anzi il-weekend mandra illi kellna l-McLaren. U ma nistax nagħti aġġettiv ieħor għajr mandra. U għaw qed nitkellem kif naħseb indunajtu ta' supporter tal-McLaren. Fi fattu kol qed nara diversi domandi u kummenti illi Iva sewwieġeb fosthom l-istess Franco Loisio fej għalilna l-edizzjoni li mistakilla vista se tkun fuq il-McLaren. Ok, kellna problemi u issues bil-brejkijiet, konna lura fil-program ta' testing, anki wara l-istess issues kellna fit-testijiet. Imma guys, min ħareġ bl-idea li mmorru nibdew bil-mediums? F'bażwat oħra tal-istrateġisti tagħna llum kienet orajt li m'għandekx titlef, ħadd ipprova tilab għall-long run u mbagħad naraw se jiġri, imma ma rendiċ assolutament u dan der biċ-ċar mitluq. Il għaliex kif rajna Norris u Ricciardo mill-pożizzjonijiet tagħhom spiċċaw l-aħħar u ta' qabel tal-aħħar ħin minnhom. Mbagħad bdejna nħawdu t-tires u nibdlu jaqbżuna anzi ma spiċċajniex l-aħħar imma xorta għal tim li kellu l-aspettattivi illi jersaq dejjem qrib tal-ewwel tlieta dan kien riżultat ferm inaċċettabbli. U ħan ġib nsaqsi d-domanda ta' Simjon Neċef fejn saqsini jekk naħsibx li l-McLaren nispiċċaw għall-inqas ir-raba fil-kostrutturi. Iva l-kampjonat għadu twil Simin, imma nistenna xi ħaġa, nistenna li dal-problemi jiġu indirizzati ħalli naraw naqra se jiġri għax dill-ottava. Orret għadna l-ewwel tellieqa, imma kif jgħid il-Malt il-ġurnata minn filgħodu turik. U dan huwa riżultat nerġa' ngħid inaċċettabbli. Nispera li m'għandhomx ma nsolvu l-problemi, idealment sa mit-tellieqa li jmiss fis-Sawdi għaliex ma naffordjawx iżjed minn dawn l-intoppi jiddispjaċini ngħid voldieri. Ejja ħalli nitkellmu issa fuq lura lejn il-naħa ta' fuq tat-tellieqa fejn qegħdin naraw ukoll podju Ferrari, Charles Leclerc u Carlos Sainz u Sir Lewis Hamilton it-tielet. U hawnhekk ukoll nixtieq illi ngħid illi jiena kont qed ili nipprevedi rebħa tat-tim tal-Ferrari ġimgħa sħiħa. L-iktar tim li kkonvinċa fil-preseason komplew jikkonvinċu fil-weekend anki jekk Verstappen tom battikata sew jiġifieri jifhem. Tifożi ngħidilhom illi ħadtu laħaqkom darba u nemmen li il-potenzjal biex tiġġieldu l-kampjonat hemm qiegħed. Rajna battalja sabiħa bejn Hamilton u anzi bejn Leclerc, skużawni, u Verstappen illum li anki deret fl-istrateġiji u l-ħasra l-partitarji tar Red Bull kienet illi kien hemm il-problemi l-ewwel fl-steering u fil-magna illi ma permettewx la lil Max u laqqas lil Sergio Perez li jispiċċaw it-tellieqa għal daqstant ir-Red Bull ġralhom bħalna u spiċċaw bidejhom vojta. L-unika differenza li McLaren spiċċaw it-tellieqa għalkemm nippreferi DNF milli it-tmiem orribli illi kellna aħna misfel. Insomma, jiġifieri ħanejdu hekk, vot mistħoq u riżultat mistħoq għal Ferrari. Fil-fatt ukoll nistaġantikom anticipazzjoni li stendew voti għoljin fil-marki li se noħorġu għada fuq it-tim ta' Maranello fir-rigward ukoll sew ta' speċjalment ta' Leclerc kif ukoll ta' Sainz. By the way, Leclerc ukoll għamel l-aqwa ħin tat-tellieqa.
Sir Lewis Hamilton approfitta mill-fallimenti ta' Red Bull u rnexxielu jieħu podju li nemmen li se jiswieħ mitlu deb. Meta tqis li din is-sena l-Mercedes bdew ukoll fuq ħażina u attwalment huma t-tielet karozza illi hemm fil-famuż pecking order, ħanejdu hekk. Jiġifieri proset lil Hamilton, Russell irnexxielu jirkupra wkoll biex spiċċa raba, għaldaqstant fil-fema tiegħi il-Mercedes kellhom telliqa tajba ħafna llum. Jiġifieri biss naħseb illi is-sorpriża kif ukoll serin naraw issa nerġgħu nħarsu naqra il-grafika, is-sorpriża żgur mhux forsi ġiet minant it-tim tal-ħass u minant Kevin Magnussen illi naħseb għal miljun darba ikkonferma kemm hu sewwieq kbir, kemm hu sewwieq kapaċi u li jirnexxielu jwassal il-karozza tiegħu fil-5 pożizzjoni. Akkontlarju ta' ċertu sewwieq illi orrajt spiċċa qabli imma għal fass li jagħmlu irnexxielu biss jispiċċa fil-11 il-post 9 sekondi il-bot minn Guan Yu Zhou. Ta' min jinnota wkoll illi kif qegħdin taraw fil-klassifika hawnhekk illi il-timijiet bil-Magna Ferrari jidher li adattaw tajjeb ukoll għal dina it-trakka fil-fatt nikkonfermaw ukoll bil-speed reps li rajt illi il-timijiet bil-Magna Ferrari jidher li kellhom speed rep aħjar minn dawk it-timijiet ħansejħilhom hekk bil-Magna Mercedes. U fil-fatt il-klassifika konfermatu wkoll il għaliex prattikament batejna aħna l-Aston Martin batew ukoll u l-Williams illi apparentement jidher li huma l-karozza li hemm fil-grid bir-rispett kollu dejjem lejn il-partitari tal-Williams. Natu naqra ħarsa lejn il-klassifika tas-sewwieqa issa. Ovvjament il-grafiċi li ħatibdew taraw se jkunu jirriflettu l-ewwel 8 postijiet fejn tidħol klassifika tas-sewwieqa u dik tal-kostrutturi eventwalment. Leclerc l-ewwel b'25, Sainz 18, Hamilton 15, Russell 12, Magnussen 10, Bottas 8, Ocon 6, Tsunoda 4. Dawk huma l-ewwel 8 postijiet illi għandna fil-kampjonat tas-sewwieqa. Klassifika tal-kostrutturi Ferrari 44, Mercedes 27, Haas 10, żgur mhux forsi illi Gunther Steiner, il-kbir tat-tim tal-Haas, illum se joħroġ mill-paddock tal-Bahrejn bid-bissima kbira minnaw u il-ħajt. Għandek l-Alfa Romeo b'9, Alpine 8, Alfa Tauri 4, McLaren xejn. U din hija wkoll statement illi qiegħed ngħid illi nistqar illi fa male u fa molto male għaliex nistqar li kont qed nippretendi illi nsolvu l-problemi u għall-inqas jirnexxinna nġibu xi punti minn din it-tellieqa. Fil-fatt ukoll eżattament Leclerc 26 kif qed jgħid Franco għaliex ukoll għandu l-punt tal-fastest lap u qed naraw kull kumment ieħor ta' Franco f'qegħdin McLaren was poor on all tires all weekend long. Jiġifieri huwa fatt illi jiena qed nispera illi jiġi indirizzat sa mit-tellieqa tas-Saudi għaliex kif qegħdin naraw il-midfield se jkun tajt ħafna. Jiġifieri mill-bqija fis-Saudi issa tkun it-tellieqa l-ġimgħa d-dieħla qed nistenna bħerqa kbira biex nara wkoll x'ser jiġri f'din it-tiġrija. Nisperaw illi it-tim tal-McLaren ma jiddizappuntax ux, ħalli għall-inqas nibdaw nġibu l-punti għax jiena ma nistax naċċetta diżastru ieħor mit-tim tal-Papajas wara dak kollu illi rajt appuntu illum wara nofsinhar. Parentesi żgħira wkoll għax inħoss li għandi nsemmija llum kelli l-okkażjoni li nara t-tellieqa ma' diversi ħbieb ta' Velocity Sports Racing. Ħadd ħafna pjaċir li kont qed nassisti għat-tellieqa magħhom, fil-fatt ukoll raw ftit minn dak li
mis-setup li jkolli matul it-tellieqa li għal min ma jafx ukoll huwa setup fej prattikament ikolli l-screens fuq il-ħinijiet, ikolli l-screen tat-telli, ovvjament u l-screens fuq Richard O'Norris biex ovvjament jien apparti t-telqa nkun nista' nsegwi jew ma nsegwix f'dil kasta il-ġimgħa x'ikun qiegħed jiġri fil-area tas-supporters tal-McLaren, voldiri proset il-minħarġ b'din l-inizjattiva u grazzi wkoll ħadd ħafna pjaċiri li nara t-telli għaw anke nibdejna wkoll niddiskutu bejn grupp ta' ħbieb li nżommu ma' diversi timijiet u kienet xi ħaġa li ħadd ħafna pjaċir bija nsellem ukoll il-klan ta' Velocity għadha nfakkarkom fil-V1 Malta Series fejn se jkun l-Grand Prix ta' San Marino l-kampjonat prinċipali. Mill-bqija naħseb illi għalissa nista' naqaf hawnhekk l-Antopaġelli se joħorġu għada fit-tlieta fil-fatt ukoll ħankunu qegħdin se jkunu paġella naqra kombinata li ġdid darba mhux se nkun qed nagħti il-marki jien ma se jkun hemm diversi membri mit-tim tal-Kamra Sportiva li isegwu l-Formula wieħed u li ser jkunu wkoll qegħdin jagħtu l-input tagħhom biex noħorġu marka globali għal kull sewwieq il-format sibqa' dak tas-soltu, l-istilla tal-ġimgħa, is-sorpriża, d-delużjoni u l-kummenti fuq il-voti tal-McLaren. Voldiri għalissa naħseb li nista' naqaf hawnhekk, nerġa' nagħlaq billi ngħid nisperaw li f'Ġedda l-ewwel proset il-Ferrari tad-doppjetta li ġabu u nisperaw li f'Ġedda l-mużika tkun differenti għat-tim tal-McLaren. Dawk kienu il-kummenti li kelli xi ngħid fuq il-logħba tal-Inter u l-Grand Prix tal-Bahrejn li kellna ftit ta' sigħat ilu. Grazzi tal-li segwejtuna, fakkarkom ukoll illi dan il-video isu madwar nofsija 3 kwarti oħra ikun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant jekk tliftu l-programm b'xandira diretta idħlu hemmhekk fuq l-istazzjon tal-Kamra Sportiva fuq YouTube ħalli ma titilfu ebda mill-kontenut li jkollna sew il-programmi preċedenti ta' analiżi doppja, id-diversi video logs li noħorġu fuq il-lob tal-Inter u tlaq tal-Formula 1 passati kif ukoll il-programm l-intervista ta' nhar il-ħamis li ġej, il-programm ta' kull nhar ta' ħamis li issa nistgħu ngħidu hekk sar pjanta stabbli tal-ġimgħa tal-Kamra Sportiva. Nhar il-ħamis li ġej jekk ma jinqala xejn mistenni jkollna lil ħadd ħlief il-leġġenda ta' Hamrun Spartans Raymond Vella l-Mundu għal daqstant inħeġġitkom biex il-programm l-intervista ta' nhar il-ħamis li ġej ma titilfuħx ħalli wkoll nitkellmu nsiru nafu iżjed dwar dana il-leġġenda li kellna tal-futbol lokali lura għas-snin 80. Sakemm nerġgħu niltaqgħu Antonello Bela jtikom il-kumplament ta' serata tajba, komplu segwu l-kontenut kollu li qed noħorġu fuq il-Kamra Sportiva, il-lejli tajjeb u ħudu ħsieb.